să vă sprijin. N-adorăm acest lucru pentru Sfântările de iubitul urmat. N-adorăm acest lucru pentru Jokkom il-personaġġi u dawk li ser jieħdu sehem fil-kursizzjoni b'ismi b'qawm il-Knisja. Dawk li mhux ser jieħdu sehem fil-kursizzjoni jekk Jokkom noħorġu bil-kwiet mill-ġenb tal-Knisja. Jibqgħu fil-Knisja dawk biss li ser jieħdu sehem. Testament il-qadim insibu lill-awraq, dak li la triq ta' salvazzjoni. Kif rida mudijenti, tant li attesta l-ussili li tibda bħala santifiċċju. Kunu ippreparati għax ma tafux meta tiġi sfida.
Dawn huma il-ħames servi taħli li jippreparaw tajjeb għal-waqt laterali. Kif aħna nkunu meta il-mulej fejn għal-għamlu. Mela wkoll il-Ġwan il-Battista. Jien nagħmilkom ilma, imma hu jagħmilkom l-Ispiritu Santu. Hekk kien jgħidilhom Ġwan il-Battista meta għamel Ġesu għalihom. Dan hu l-ħabib tagħna, il-Messi Ġdid tad-dinja. Dawn it-tfal jippreżentaw lil li laqgħu l-gvern minn Ġesu dik il-mar. Xejn it-trijaj tal-ġabur u kantaw, Osanna. Qabel ma t-ferdu jidden, inti tkun ħadd jitteżarġiet għal proġettu risku ta' Intu kollu ħekkinhom għal xi waħda minna. Le, ma nafux għal-jom jitlu. Meta t-ferdu jidden, jistakar id-daxxa għal proġettu. Yeshua said nothing of Petru, Jacob, Barney, Idris, Tomas, Filippo, Bartolomeo, Mateo, Giacomo Alfeo, Giuda Sacceo, Simon u Giuda l-Iskariota li tradizza li Gesù għal fatiġi ta' Davvero. Naraw il-qassitin il-kbar, Anna u Kajfa li għodimom bejn Gesù u li għamlu kollet li t-bokkar li t-bokkar. Naraw l-ewwel fara ħieta, fara tal-Ord tal-Ġustizzja. L-aħħar mumenti għall-istazzjoni Ġesu ħakkun tibda u kbar. L-ittien, jekk jista' jkun, jekk minn dan il-kalbu, imma mhux kif il-ittien, iżda t-trijiet. Għalfejn qal li t-ċifri biex jitolbu miegħu, sabhom reqdin. Imbagħad qalilhom. Waslet il-fija tijaj, u din il-blieden sejnata fidejn il-blieden.
tal-Imperu Ruman. Dan il-ġublot qed jirrappreżenta l-Imperu Ruman u l-qawwa li kellu dak iż-żmien. L-istilatu ġabudu li ġesu quddiemu. Tista' naraw il-Pilatu u Mart Klawdja. Ma taf l-ebda ħtija fih. Il-ġabal li ġabuh minħabba lejla. Martu Klawdja u s-situ biex ma jindaħalx il-bicċa ta' dan il-ħtija. Għalhekk Pilatu staqsa l-ġemma. Jien nirtidu li tidilhom lil-Ġesu jew lil-Barabba. Lil-Barabba u l-ġemma. Għalhekk Pilatu ħasem bejn. Tellilhom il-Barabba u lil-Ġesu wara li tawtu sajjilhom biex isalbuh. Il-Tużati ħadu lil-Ġesu teżdaw il-suru martara f'mar. Poddew il-ċinina tas-sef u rangu u għal-ħobbi kull-Emilia. Dan il-Tużat naraw l-Espiritu għal. Santus, Populu, Ċer, Roman. Il-Senat u l-Poplu tal-Ruma. Il-Bara tal-Elettu, għabbew l-istalit,
u l-ħewla li l-donja tal-Golgota, il-Sister Gospel Olija. Il-forna b'twaqqa għax-xajt, imma xibita b'dewġitku, għalilhom Ġesu, tifkuxi imma lilkom u lillu jiskom. Ġesu bil-kemm seta' jixfi u jdobbi għabqa ta' fuq. Drummers, slow, march. Firma Ġesu ġew ikkundannati żewġ ħallerin, kif nafuhom, il-ħallil it-tajjeb u l-ħallil il-ħażin.
Nofsinhar waqt galba kbira. Ġesu għajja għalla tijaj, għall-islaqsi. Fit-tlieta ta' wara nofsinhar għajja, kollox il-ħum, wara l-ħum. Il-kultira ta' Kristu il-qasmet u l-għajn serċet, il-dan il-fera. Ċenturjun u dawk li kienu hemm beġgħu għawi. Dan dassew jien inawla. Meta Giuseppe u Marija jippreżentaw lil Ġesu. Tmur tax-xempju qal lil Marija, kejf għad jinbidlek qalbek. Is-sejf jissimbolizza s-seba' ġururi li għaddet minnhom Marija u Ġesu.
Narang Viswati Maria Tamarjala, Jemaah Madhya Maria Salahkan. افتتاح المونومنت بافتتاح الدكتور دهيا سيد بيربانسي فلان جروب سيمبوليكي Corona Tassel delle Corporati lancia le via del insieme all'interruzione portali dell'installazione. L'Italia ma esplicata all'iscola Rafu del Sud Africa. Per quanto di ringraziato servente il gruppo di istruzioni l'istituto convenzionale umana a salvata di Atalia. Grazie. Group, by the left, slow, march.
da bil-mod.
Trumpets up. 1, 1, 2. Trumpets down. Group slow. March.
Trumpeters, above. Turn.
Stell den Papier vor, iară, cu el să ne mori alla mare. Eu să vă spun. Rugăm prin Mare de Aur, Iisus la el. N-adora pe Iisus pentru sălime, de iubitul acum. N-adora pe Iisus pentru N-adora pe Iisus pentru